forsi komt biex aċċettajt, forsi tard wis indunajt, forsi labni id-destin, forsi miej mux ħanin għadu mux il-waqt fil-viċin naf li dat imma sama jsir il-ħin mitlufin fi dan xulxin għax li għadu mux il-waqt għawsik dannanek bossa xtat nerġa' nħoss l-afsatajtej sal-aħħar nifsi nkun hawnhekk. Ix-xema qiegħda tmil, id-dawli sa viċin, sib faraġ f'dan il-kliem, sakemm jasal it-tmiem. Issa sfaxxat u ġelbu żewġ temat għal xejn minn qalbi sħat li għadu mhux il-waqt fil-viċin naf li dat imma sama jsir il-ħin mitlufin fi dan xulxin għax li għadu mhux il-waqt għawsik dannanek bossa xtat nerġa' nħoss l-afsatajtej sal-aħħar nifsi nkun hawnhekk. Għadu mhux il-waqt. Grazzi.